It-tfal ta' bejn it-3 snin u l-11 sena ser ikunu jistgħu igawdu minn ħalib xejn permezz ta' numru ta' vouchers li ser ikunu qed jingħataw lill-ġenituri tagħhom. Dawn b'mod volontarju ser ikunu jistgħu jiġbru l-ħalib mingħand tal-merċa permezz ta' dawn il-kupuni. Il-Ministru għall-Agrikoltura u l-Ikel Anton Refalo spjega li permezz ta' din l-iskema il-Gvern ser jassigura li t-tfal Maltin u Għawċin ikollhom aċċess għal ħalib frisk Malti. Naħna għamilna skema ta' żmien tal-Covid illi rajna kif għamilna illi l-ħalib frisk il-prodott Malti jasal ukoll għand it-tfal tagħna bejn 3 u 11 sena fil-primarja. Għalhekk għamilna dawn vouchers illi jingħataw lill-ġenituri tagħna tat-tfal tagħna biex jistgħu jiġbruhom u hemmhekk ukoll ikollok inti t-tfal tagħna qegħdin jiġu assigurati li jieħdu l-ħalib frisk, il-ħalib bnin Malti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana spjegat kif din hija wkoll parti mill-esperjenza edukattiva holistika għat-tfal Maltin u Għawċin li ser ikomplu jkunu malma dwar l-importanza li jiklu u jixorbu ikel u xorbnin. Din l-iskema qed issir b'investiment ta' 440,000 euro, b'260,000 euro minnhom huma fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif din ser tkun kampanja edukattiva dwar l-importanza li wieħed jgħix ħajja b'saħħitha. Permezz ta' dawn il-fondi Ewropej se nkomplu nippromovu favur ħajja sana u l-użu ta' ikel bnin anke min-naħa ta' tfal żgħar huwa punt edukattiv biex dan il-tip ta' healthy living inkomplu nippromovuh fil-waqt li anke jiġu konsmati prodotti lokali. Il-wiċċ ta' din il-kampanja ser ikun il-karattru Ninu l-Bninu li l-għan tiegħu huwa li jgħaddi messaġġ b'saħħtu favur l-importanza li wieħed jiekol ikel bnin.